Ir-riċerka tal-Caritas uriet kif diversi familji aktar kemm jgħaddi iż-żmien qegħdin jispiċċaw fil-faqar jew inkella fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà. Dan għaliex minkejja li pajjiżna għandu livelli għoljin ta' inflazzjoni, il-pagi Maltin għadhom l-istess bħalma kienu qabel ma bdiet tola l-inflazzjoni. Dan ifisser li dawn l-istess familji mhumiex f'sitwazzjoni fejn jistgħu jgħixu ħajja deċenti kif mistennija li tagħmel kull familja. Fid-dawl ta' dan ix-xenarju, Caritas Malta qed tagħmel numru ta' suġġerimenti prattiċi, importanti u mill-aktar validi biex hekk l-Istat u l-organizzazzjonijiet mhux governattivi jagħtu impetus ġdid lil din il-ġlieda kontra il-faqar fil-Gżejjer Maltin. Dwar din ir-riċerka u r-riżultati li joħorġu minna, il-gazzetta Il-Mument tkellmet fit-tul ma' Andre Bonello, ir-riċerkatur dwar il-faqar u l-iskużjoni soċjali fih dan il-Caritas Malta, li fisser kif kull pajjiż jagħmel eżerċizzju biex jiddetermina bejn wieħed u ieħor liema huma dawk l-affarijiet li n-nies għandhom bżonn biex jgħixu b'mod diċenti. Iffaċċjata b'din ir-realtà, Caritas Malta ħadet l-inizjattiva li toħloq metodoloġija biex hekk ikunu determinati l-affarijiet essenzjali biex wieħed ikollu ħajja deċenti f'pajjiżna. Il-Caritas tagħmel dan b'mod li hu newtrali u mingħajr ebda aġendi politiċi. Caritas Malta ddikjarat li l-ikel, il-ħwejjeġ, l-oġġetti ta' kura personalizzata, l-affarijiet tas-saħħa, l-oġġetti neċessarji għad-djar bħal friġġ, it-televiżjoni u washing machine u l-manutenzjoni tagħhom u tad-dar, oġġetti li huma marbuta mill-edukazzjoni u l-kultura u oġġetti oħrajn relatati ma' trasport u l-housing huma essenzjali biex il-familji Maltin jgħixu ħajja deċenti. Madankollu, fl-aħħar rapport tagħha, il-Caritas iffokat biss fuq l-għoli tal-ikel u l-mediċina li qegħdin kontinwament jżidu l-pressjoni fuq familji bidħul baxx. Minn dan l-istudju jirriżulta li l-għoli tal-ħajja żied spiża ta' madwar €100 aktar lil familji Maltin u Għawċin kull xahar, spiża li qiegħda tkompli tkisser lil ħaddiema u lill-anzjani. Kien għalhekk li l-Caritas wara din ir-riċerka ħarġet diversi rakkomandazzjonijiet ta' kif nistgħu bħala pajjiż nikkumbattu din iż-żieda fil-faqar. Suġġerimenti li jinkludu loti tal-ikel lil familji li għandhom bżonn għajnuna kif ukoll iż-żieda tal-inizjattivi biex bdiewa Maltin jbigħu il-prodotti tagħhom direttament lill-konsumatur Malti bi prezz ferm anqas minn ikel importat.